Il-ħadd filgħodu raġel tressa l-qorti b'akkużi relatati ma' rapporti li allegatament kellu x'jaqsam ma' xinaġġ proprjetà ta' raħħal Malti. Minħabba s-sensittività tal-każ, il-kawża nstemet fil-magħluq. Alexander Anthony Whiteford ġilanze ma natax il-ħelsin mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat b'serq ta' ġojjelli minn fuq ħabib tiegħu waqt li kienu mexxin f'tal-pjetà. Il-prosekuzzjoni spjegat li r-raġel li huwa wkoll riċediv kellu argument ma' sieħbu fejn fil-waqt li juża fl-ixkun imkisser bħala arma seraq basket żej li fih kien hemm arloġġ li jiswa aktar minn 4,000 euro u ċurkett. L-ispetturi Fabian Flery, Lajden Zamit u Stephen Gulija mit-taqsima tar-reati maġġuri spjegaw li ir-raġel ġie akkużat ukoll li xahar qabel seraq mutur minn Marsa Scala u saqu mingħajr liċenzja u polza tal-assigurazzjoni. L-ispettur Zamit spjega li r-raġel ġie arrestat aktar kmieni dil-ġimgħa u waqt li kien fil-kustodja tal-pulizija kellu jiddaħħal l-isptar minħabba problemi mediċi. Zamit kompla jispjega li r-raġel ingħata l-police bail wara 48 siegħa arrestat, iżda meta r-raġel ġie mgħajjad mill-pulizija, Whiteford naqas milli attent id-depo u reġa' ġie arrestat mill-pulizija waqt li kien miexi fil-Marsa. L-avukat Francesca Zarb talbet għal-libertà proviżorja, madankollu din sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni li spjegat li l-imputat għandu fedina penali twila u kif huwa irrefjuta milli jmur lura lejn id-depo wara li kien mgħajjad waqt li kien fuq il-police bail. L-ispettur Zammit spjega li r-raġel il-menta li kien ma jiflax madankollu huwa nstab miexi fit-triq, l-akkużat m'għandux indirizz fiss ta' residenza. Żewġ immigranti weħlu 6 xhur ħabs effettivi wara li nqabdu mill-Pulizija tal-Port lesti biex jaħarbu l-Italja. L-ispettur Lara Butters mit-taqsima tal-immigrazzjoni spjegat li ż-żewġ tirġiel ġew arrestati wara li nstabu mistoħbija f'kontejner ta' kumpanija lokali li kienet tiela fuq il-vapur tirrenja lejn l-Italja. Waqt seduta oħra, immigrant Sudanis weħel sentenza ta' 6 xhur ħabs wara li wkoll ammetta li prova jaħrab minn Malta b'titjira lejn Turin passaport fals.